Il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST u l-Union tal-Għalliema laħqu bażi ta' ftehim fuq il-pakkett finanzjarju għall-gradi kollha tal-għalliema. Dan tħabbar fi stqarrija konġunta bejn l-MCAST u l-MUT. L-MCAST u l-MUT saħqu li wara diskussjonijiet intensivi issa jonqos li jiġi finalizzat il-ftehim kollettiv. Iż-żewġ naħat spjegaw kif huma jinsabu konfidenti li jintlaħaq bil totali wara li hemm xi kwistjonijiet pendenti. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-għalliema tal-MCAST jaraw titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u fit-dħul finanzjarju tagħhom. Aħna ridna li n-nies tal-MCAST jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, jitjieb id-dħul tagħhom u nirrikonoxxu s-sehem kbir li għandhom fil-ħajja tal-pajjiż. Nieħu gost ngħid li hemm ħafna titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Naħseb li huwa taġġid għalihom u naħseb li se jgħinhom biex ikunu jistgħu jagħmlu x-xogħol tagħhom aħjar maż-żgħażagħ tagħna u man-nies tagħna biex inkomplu niżviluppaw lin-nies tagħna għall futur ta' pajjiżna. Fl-aħħar ġimgħat minħabba nuqqas taqbil li kien hemm dwar il-ftehim kollettiv, l-MUT ordna diversi azzjonijiet industrijali. Bejn iż-żewġ naħat kien hemm laqgħat kontinwi sabiex jiġi maqbul l-aħjar pakkett finanzjarju għall-għalliema. Huma temmew l-istqarrija konġunta tagħhom jirringrazzjaw lill-Gvern tal-impenn tiegħu biex irsir żblokk fit-trattattivi li kienu għaddejjin.